Statistika tal-Eurostat turi li fit-tieni kwart ta' din is-sena Malta kienet fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li rnexxielha tnaqqas id-dejn tal-Gvern kemm meta mqabbel ma' 3 xhur ta' qabel kif ukoll paragun mad-dejn li kellha fl-istess 3 xhur tal-2017. Skont l-istatistika tal-Unjoni Ewropea, fit-tieni kwart ta' din is-sena, id-dejn tal-Gvern Malti kien ta' 5,735 miljun euro, ekwivalenti għal 49.6% tal-prodott domestiku gross. Fl-istess perjodu tal-2017, Malta kellha dejn ta' 5,862 miljun, li kien ftit aktar minn 55% tal-prodott domestiku gross. Miċifri joħroġ li meta mqabbel mas-sena ta' qabel, id-dejn nazzjonali naqas b'5.5% tal-prodott domestiku gross u bi kważi 1% meta mqabbel mal-ewwel 3 xhur tas-sena. Kienu biss 4 pajjiżi oħra li rnexxilhom inaqsu d-dejn brata akbar minn ta' Malta, fosthom l-Slovenja li kienet l-aktar pajjiż li naqqas id-dejn, segwita mill-Litwanja b'6.5%, l-Irlanda b'6.4% u l-Portugal b'5.9%. Fi statistika oħra l-Eurostat ikkonfermat li bejn April u Ġunju li għadda, Malta b'4.9% kellha l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, is-surplus ta' pajjiżna kien id-doppju ta' dak osservat mill-Latvja li kellha t-tieni l-ogħla surplus wara Malta.